L'agenzia SASAG permessa al fondi tal-Erasmus Plus implementat proġett ta' detex ġutwe. Ix-xoltana kien li nduru fit-toroq tal-Kottonera fin-naħa t-isfel ta' Malta u nitkellmu ma' SASAG li nsibu. Unejdulhom li aħna youth workers u fejn nistgħu nkunu tajnuna. B'dan il-mod sirna nafu ktar li SASAG minn fejn ġejjin u kif nistgħu nikkollaboraw magħhom. Min ikollu bżonn informazzjoni dwar l-iskola, oħrajn dwar kif jistgħu jfittxu xogħol u oħrajn x'għad jitkellem bihom. Iż-żgħażagħ drawna u jafu kif nistgħu ngħinuhom u jkun hemm ħafna drabi jgħinu sħabhom ukoll dwarna. Kull darba li ntaqgħu magħhom insiru nafuhom iktar u nifhmu iktar kif nistgħu naħdmu magħhom. Mill-esperjenza tagħna rajna li d-detex jaħdem l-aħjar flimkien ma' servizzi oħrajn tal-Aġenzija. Għalhekk l-Aġenzija ZAZA ħolqot servizz ġdid fil-Kottonera fej grupp ta' youth workers qed imexxu ċentru għaż-żgħażagħ nkunu preżenti iktar fl-iskejjel sekondarji u iktar fit-triq. Xogħli huwa li mmexxi dan is-servizz li nikkoordina l-youth workers u nara kif nistgħu naħdmu aħjar fil-komunità. F'diversi sitwazzjonijiet nitkellem fi semm iż-żgħażagħ u nħloq ukoll sitwazzjonijiet fejn iż-żgħażagħ jkunu jista' jitkellmu għalihom nfushom. Dan ix-xogħol qed inħallu impatt fuq il-ħajja ta' ħafna nies.